Id-diskussjoni dwar ir-rabta diretta bejn il-Mart u l-Power Stations qamet wara li fl-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali il-Partit Laburista ħabbar il-pjan tiegħu għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Liema viżjoni tinkludi l-għeluq tal-Power Station tal-Marsa kif ukoll l-għeluq tal-parti l-antika tal-Power Station ta' Dellimara. Bil-mexxej Laburista Joseph Muscat jgħid li gvern ġdid huwa kommess li jagħlaq dawn il-fabbriki tal-kanċer u tal-ażma. Iżda l-gvern kien pronti wieġeb li m'hemm l-ebda rabta bejn il-Power Stations u l-marda tal-kanċer. Bil-Ministru Joe Cassar jgħid li l-każijiet ta' kanċer f'pajjiżna huma ikkawżati mit-tipjib u mhux mill-impjanti li jiġġeneraw l-elettriku. Fl-aħħar jiem it-tabib George De Bono li jokkupa bosta karigi fil-qasam tal-pedjatrija f'Malta u f'Londra iddikjara li l-gvern kien irresponsabbli meta qal li m'hemm l-ebda rabta bejn il-marda tal-kanċer u l-Power Stations. Bl-istess mod jitkellem l-eks Ministru u deputat tal-Partit Nazzjonalista Jasmine Mulliet waqt il-programm X'taħseb fuq One. Iddikjara li l-Ministru tas-Saħħa qatt ma kellu jgħid li ma teżisti l-ebda rabta. Dak l-istatement li qal il-Ministru li ma hemm l-ebda korrelazzjoni bej il-kanser u il-Power Station ta' Dellimara ma setax jgħidu. Mulliet qal li l-Ministru tas-Saħħa kienet jitkellem mingħajr l-ebda evidenza dwar il-korrelazzjoni bejn il-Power Stations u l-kanċer. Jekk mhux se jkollna din l-evidenza biex aħna nippjanaw il-health policy tagħna, ma nistgħux nimxu l-qudiem. Matul il-programm l-eks Ministru Nazzjonalista semma kif apparti tniġġis tal-arja mill-Power Stations f'din il-leġislatura kien hemm ukoll il-każ tat-tifi tal-precipitators tal-Power Station tal-Marsa. Bl-Enemalta tibqa' twaħħal fil-Mepa u l-Mepa tibqa' twaħħal fl-Enemalta fl-istess waqt li għad-detriment tar-residenti il-Power Station tal-Marsa baqgħet taħdem mingħajr l-apparat li jnaqqas l-emissjonijiet.